اوكي للاسف فين هاي مرافق ماوس. Kull-għafi li ngħidlek, kull bewsa li ntik, nixtieqha Marija li nħabbti nrik, għax inti ħabbejtni bħal ommi, għalhekk ismek ħlejju inżommu fuq fommi. U rrid li naqxu fuq qalbut il-bnedmin biex bħalli fil-ħajja nkunu ħenin. Ma l-iżjed naqxu fil-lubri kasbruh biex ismek fil-qima jibdew l-insmuh. U inti tannaqhom b'wliedek mill-ġdid u titfa' fi qlubhom kull barka kull ġid. U jekk hemm bħalissa xi ħadd agonija li kasbar l-ismek jitolbok Marija, aqlalu l-maħfar minn għandika ġesur u ħadmu ma' qalbek jagħam tal-virtu. U ġalu bil-ħlewa imqar darba biss il-issan lill-ismek b'imħabba bla qis. U blekku tkun irbaħtu għal-ġenna bla tmiem fejn jibqa' jtennilek Marija Islim. Issa se nisimgħu lil Jovanka li se taqrana l-poeżija Tislima lil Marija Immakulata. Tislima lil Marija Immakulata. Ismaħħa Madonna, il-għanja tal-ġieħ li tfawwar minn qlubna f'dal-jum hekk sabiħ. Inħossu l-fqija, il-kelma tal-fom biex tgħid il-ġmiel kollu li jismek idom. Għax int fil-ħsieb talla kont l-ewwel ħolqien u sfajt mingħajr teba fil-milja ta' żmien. Illum int sultana fid-dawl ta' smewwiet. Int l-om li żjed safja, int fur tax-xebbiet. Int kewwa żarija li titħak fuq l-art. Int ġenna magħluqa miżewda bil-wart. Int għena ta' ġentna fil-ħidma fis-serħ. Int sabar fin-nikkiet, int zifna fil-ħfeħ. Nixtiequ nselmulek tislima ta' ġieħ li tfisser ta' ħajtek il-għaġeb sabiħ.